Bonġu, nsellem il-segwaċi tal-Lovin Malta u tal-One fejn qed tixxandar din l-intervista speċjali. Jien Chris Pereġin u llum ser nkun qed nintervista il-Prim Ministru Abela wara 7 xhur fil-kariga. Grazzi tal-li oġbok tagħtina l-ewwel intervista mal-Midja Indipendenti u rrid nibda b'mistoqsija sempliċi. Jiddispjaċik ta' ċertu kliem li użajt fl-ewwel wave tal-COVID, pereżempju li l-mowġ fil-baħar biss qiegħed? Bonġu Chris, insellem lill-poplu Malti wawċi kollu, l-kull min jinsab fil-gżejjer tagħna. Mhix korrett meta tgħid l-ewwel intervista lill-Midja Indipendenti kif taf jiena persuna li nemmen ħafna fir-rwol tal-Midja Indipendenti. Kruċjali illi l-midja nibqgħu niftakru li hija wieħed mill-pilastri ewlenin fid-demokrazija tagħna. Messaġġ żgħir biex nuru kemm bħala gvern nemmnu fl-importanza tal-midja fid-demokrazija f'pajjiżna hija il-mod kif tul il-pandemija tal-COVID sostnejna b'mod b'saħħtu finanzjarjament lill-midja indipendenti lill-midja kollha. U dan sabiex naraw illi iva il-gvern ikun skrutinat, iva jkun hemm it-trasparenza, iva ikun hemm l-informazzjoni fattwali lill poplu tagħna u żgur li minn din id-deċiżjoni ma jiddispjaċina xejn. Fuq kollox ma jiddispjaċina xejn illi bħala gvern ma għamilna ebda kundizzjoni lill-midja minkejja li tajna dak il-pakkett finanzjarju b'saħħtu. U maħna ħaniġi għalma għax inti tlaqt dak il-kumment u ħassejt illi kelli niċċaraħ. La saru kondizzjonijiet u laqqas se jsiru xi kondizzjonijiet. Jien persuna li rrid li nkun skrutinat mill-Midja Indipendenti fosthom Lovin Malta minn kulħadd. Il-handling tal-gvern tal-pandemija. Il-fatt illum juru illi l-gvern kellu management tajjeb tal-pandemija. Minn mindu bdejna minn Marzu li għaddiet sal-lum il-ġurnata. Kien hemm istanzi fejn stajna konna aħjar, iva. Tittara però fl-assiem tagħha, tittara wkoll fil-kuntest tal-fatt li din hija sitwazzjoni li ġiet fuq id-dinja kollha, inkluż fuq pajjiżna, bis-saħħa f'daqqa waħda ma nfakkar fir-rapidità illi fil-li qed nitkellmu fuq iċ-Ċina fuq xi ħaġa li għall-bidu ma beda jagħti każ ħadd, u mbagħad ftit meta bdejna naraw li qiegħda toqrob ukoll lejn l-Ewropa, tant bdiet timxi b'mod rapidu tinfirex ukoll fil-pajjiżi Ewropej saħansitra mbaġġiet fuq pajjiżna wkoll. Jiġifieri sitwazzjoni fejn bla preċedent illi laqtet il-pajjiżna kif laqtet il-pajjiżi oħrajn ukoll u ma kellek ebda menwil li fuq u timxi. Kieku kellna menwil u llum għandna f'dawn l-aħħar xhur bnejna menwil ta' kif wieħed irid jirreaġixxi għall-pandemija. Biss ngħidu. Ma tajx dawk it-tip ta' kummenti imma li irbaħna l-gwerra jew. Kelma rbaħna l-gwerra ma tixjiena għal deputat Prim Ministru. Fuq tal-mewġ. Fuq tal-mewġ. Illum ir-realtà tgħid illi għandna żieda fir-rata tal-infezzjonijiet. Daqstant ieħor huwa fatt illi is-sintomi tal-maġġoranza assoluta tal-persuni huma ħfief jew addirittura bla sintomi, ir-rata ta' mortalità żammejnija baxxa u baxxa ħafna. Minn hawnhekk nagħti nesprimi l-kondoljanzi sinċira tiegħi lill-familjari tal-persuna illi ġiet nieqsa waqt illi din il-ġimgħa kienet infettata bil-COVID. Importanti li nuru kompassjoni sħiħa f'dawn iċ-ċirkostanzi wkoll. Il-management kien wieħed tajjeb kemm mill-aspett ekonomiku kif ukoll mill-aspett mediku. Dawn ir-riżultati ma ġewx b'kombinazzjoni jekk wieħed iħares lejn pajjiżi oħrajn, is-sitwazzjoni kemm minn aspett mediku, kemm minn aspett ekonomiku f'pajjiżi oħrajn Ewropej, membri tal-Unjoni Ewropea, ħarbet minn idejn il-gvernijiet, mhux hekk ġara f'Malta. Imma għandna sitwazzjoni bħalissa fejn ħafna pajjiżi qed jagħlqu l-bibien għal Malta. Ġifieri xi żball naħseb għamilna, ftaħna kollox kmieni wisq, tajna narrattiva wisq ottimista b'dawk il-kliem pereżempju, għamilna xi żball u min għamlu. Chris, iktar milli noqogħdu ngħidu għamilniex żbalji. Tajjeb illi wieħed janalizza, jien nanalizza sija b'sija ta' dak illi qegħdin nagħmlu u nirreaġixxu accordingly. Ħafna pajjiżi qegħdin jalqu xulxin. Dik hija r-realtà, mhix kwistjoni li Malta ġiet iżolata u ngħalqet waħda biss insemmi li f'pajjiżna. L-istatistika tat-testijiet biżna aktar minn 3000 test f'popolazzjoni ta' anqas minn 900,000. Ara l-paragun, aħna tinkunu trasparenti. U n-numri ta' persuni li huma pożittivi maħniex qegħdin naħbuhom, qed inkunu trasparenti. Fil-fatt bl-istess mod, permetti, bl-istess mod irridu
ngħidu wkoll kemm qed ifiqu persuni. Din hija importanti. Illi fl-aħħar ta' din il-ġimgħa, fl-aħħar jumejn ta' din il-ġimgħa, f'jumejn kellna 100 persuna illi fiqet. Dan huwa importanti wkoll illi ngħiduh ejja nkunu fatwali f'dawn l-affarijiet. Fejn seta' sar aħjar? Se saqsini kienx evitabbli li jiżdiedu n-numri, ngħidlek kien inevitabbli li jiżdiedu n-numri fil-mument. Kien evitabbli li ħafna pajjiżi li l-pajjiżi kważi kollha qed jagħlqu l-bibien tagħhom lilna. Mhux lilna biss qegħdin jagħlquhom, ħares lejx qed jiġri f'pajjiżi Ewropej u wara r-restrizzjonijiet li qegħdin isiru iktar milli jingħalqu l-bibien. Qegħdin isiru restrizzjonijiet pajjiż ma ieħor. Din hija realtà li qed tiġri bl-istess mod kif aħna għalaqna l-bieb għal numru ta' pajjiżi oħrajn. Tinsix li anke Malta għalqet il-bieb tagħha lejn numru ta' pajjiżi. Jiġifieri tittaraħ inti fil-kuntest li fl-ewwel ta' Lulju, fil-15 ta' Lulju aħna u fl-ewwel ta' Lulju ftaħna lil pajjiż mill-babil li kien jinsab ġo fiha u ftaħnieh lejn numru ta' destinazzjonijiet. Fil-mument li inti ġol pajjiż daħħalt l-20 ta' eluf ta' turisti li daħlu, bil-fors kien se jkollok żieda fir-rata tal-infezzjonijiet. Però ejja ma nitkellmux biss f'dan il-mument fuq ir-rata tal-infezzjonijiet. Inti semmejt statistika fil-fatt. Fuq li qed inżommu l-infezzjonijiet illi huma ta' sintomi ħfief u li fuq kollox il-health care ta' pajjiżna, s-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna u kien sellem il-ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa tagħna qed turi kemm hija b'saħħitha, kemm hija reżiljenti u nemmen iva dan huwa punt li qed jiddistingwi lil pajjiżna minn pajjiżi oħrajn li qed inżommu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi u l-persuni l-oħra kollha li jgħixu f'pajjiżna mod wieħed tajjeb. Fuq il-medja Laburista bħalissa għaddejja kampanja sieħa tiftaħar li Malta għandha l-inqas każijiet tal-COVID fl-Ewropa. Imma din qarrieqa tipo mhux ovvja jekk aħna li żgħar pajjiż, x'għandi nħoss jien meta nisma' din l-istatistika li Malta għandha l-inqas numri ta' active cases jew total cases tal-COVID. Ma naqbel miegħek xejn Chris li hija statistika qarrieqa fatwalment hija korretta. Malta għandha l-anqas rata ta' mortalità. Lanqas jobs ukoll jew għandna lanqas jobs ukoll. Lanqas jobs pajjiżna huwa l-iktar pajjiż, wieħed mill-iktar pajjiżi li ħoloq impjiegi ta' kwalità f'dawn l-aħħar snin. F'dawn l-aħħar snin ma jekk ħadd tikkritika lill-Partit Laburista u lill-Gvern Laburista aħjar fuq kollox tikkritikax fuq impjiegi ta' kwalità u fuq il-livell ta' kwalità ta' ħajja. Kif total cases ta' COVID, ngħidu total jobs li inti semmejt li eżempju żgħir. Għax għaddejt għax pajjiż żgħir. Inħarsu lejn Lussemburgu. Il-Lussemburgu kull m'għandhom popolazzjoni iżjed minna ftit aktar minn 100,000 iżjed minna. Ġifieri qegħdin nitkellmu pressa poco l-istess daqs ta' popolazzjoni. Ir-rata tal-imwiet 122, aħna kellna 10 imwiet. Dawn huma l-fatti, mhux qed inkunu qarri, qed inkunu fatwali. Ejja nitkellmu wkoll. Saqsejtni fuq l-impjiegi, ħawwieġbek ukoll fuq l-impjiegi. Ejja ngħidu illi bis-saħħa tal-pakketti finanzjarji wieħed wara wieħed, partikolarment l-aħħar pakkett finanzjarju ta' 900 miljun euro, ejja ngħidu kemm dan il-gvern irnexxielu jippreserva impjiegi. Ejja ngħidu wkoll kif minn Ġunju il-qudiem meta madwar id-dinja il-qad beda jitla'. Malta bil-kontra, sa din il-ġimgħa reġa' naqqas il-qad, jiġifieri jirnexxinna naqsu l-qad ġimgħa. Il-wage supplement pereżempju, il-vouchers ħajżdiedu. Oġbuk il-vouchers ishom. Mużajthom x'għadni. Importanti li tużhom, inti użajthom. Il-wage supplement pereżempju ħajkomplu. Importanti. U għalhekk tistaqsini tajjeb domanda valida dwar il-wage supplement. Għalhekk l-importanza li tagħmel li żżomm il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija li f'kull miżura li tieħu u għalhekk nara li hija kritika tajba li ssir, imma ma ngħidux għax żbalji u mhux żbalji, titqis kollox illi jien bħala Prim Ministru, aħna bħala Gvern irridu nieħdu kontinwament deċiżjonijiet illi jżommu bilanċ bejn ekonomija u saħħa. M'għandix il-privileġġ li nista' niffoka u ngħid kull miżura tkun iffokata biss fuq saħħa jew iffokata biss fuq ekonomija. Trid iżżomm dan il-bilanċ il-ħin kollu u tiftakar fuq kollox illi ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha jekk is-saħħa tal-poplu ma tiġix imħarsa u ma jistax ikollok is-saħħa tal-poplu li tiġi mħarsa the lives and livelihoods jekk ma jkollokx ekonomija li tkun b'saħħitha mela kontinwament tiżżomm dan il-bilanċ. Għaldaqstant f'dawn l-aħħar xhur nedejna dawk il-miżuri biex żammejna l-impjiegi f'pajjiżna milli jintilfu kienu effettivi, ħadmu
U għal daqstant irridu naraw li fix-xhur fil-ġimgħat illi ġejjin wieħed irid jikkunsidra ċ-ċirkostanzi kollha u naraw li dak kollu li ħdimna lih li ma jintilfux l-impjiegi, irridu naraw li dik is-sitwazzjoni tibqa' hemmhekk mhux biss ma ntilfux impjiegi imma rnexxielna innaqsu ir-rata tal-qatt f'pajjiżna. So before we go on to the next round of questions. Ngħidlek kun żgħar fuq COVID ħalli nagħlqu fuq COVID, kull deċiżjoni li ttieħdet mis-7 ta' Marzu sa issa kienet iġib it-timbru tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, it-timbru ġifieri l-firma tal-Deputat Prim Ministru u l-firma tiegħi wkoll. Ġifieri d-deċiżjonijiet dejjem ittieħdu kollettivament bejn it-tliet persuni li semmejt, hekk beħsibna nibqgħu naħdmu kienet formula illi ħadmet kien xi hemm fejn tittejjeb, iva kien hemm fejn tittejjeb, tittifhem ukoll iċ-ċirkostanza fluwida, tittifhem ukoll iċ-ċirkostanza li llum il-miżuri li qegħdin nieħdu llum biex jirnexxilna naqsu r-rata ta' infezzjonijiet huma differenti minn Marzu illi għadda u probabbilment il-miżuri li nieħdu xarejn 3 xhur oħra ikunu differenti minn dawk li qegħdin nieħdu llum. Wieħed jaġġusta skont iċ-ċirkostanzi. So before we go on to the next questions, I just want to give a summary in English for those who might be following from overseas. The Prime Minister is saying that there was good management of this crisis. It is a fluid crisis. All decisions were taken by him, the Superintendent of Public Health, and by the Deputy Prime Minister as well. Malta has a low mortality rate, so even though some of the numbers are in terms of the population, there is the reality of the low mortality rate, and these things like the wage supplement, vouchers and other things will be seen later depending on the situation as it develops. Ħammorru għal suġġetti ieħor, il-media. Wara li tajt direzzjoni politika ċara ħafna dwar ir-riforma fix-xandir, tneħħa l-iktar programm segwit f'Malta minn fuq Television Malta, Xarabank. Imma bħala kap ta' partit li għandu l-istazzjon tiegħu il-One, inti kompetitur ta' TVM, hemm konflitt ta' interess ċar. Jiena ma tajt ebda direzzjoni politika dwar Xarabank, id-deċiżjoni dwar il-programm Xarabank. Ma tlekx ma qbilx, għatlek li ma tajt ebda deċiżjoni pubblika kienet id-direzzjoni fuq Xarabank stess, fuq l-ekstra fuq. Dakinhar jiena ma kontx la mexxej u anqas tal-Partit Laburista u anqas Prim Ministru. Ma tajt weda li Laburisti li ħad tagħmel riforma fix-xandir. Arab iva. U se ssir dik ir-riforma fix-xandir, qed issir ir-riforma fix-xandir bħala gvern qegħdin naħdmu fuq riforma tal-broadcasting policy b'mod holistiku, id-deċiżjoni dwar Xarabank ittieħdet wara li nħareġ programming statement of intent, ittieħdet mill-bord editorjali tal-PBS, ma kien hemm ebda intħil politiku ra nikkonfermah iċ-chairman tal-PBS, nerġa' nikkonfermah. Nerġa' fejn rajtu Chris l-intħil politiku. Pereżempju li politiku li programm bħal dak m'għandux joqgħod aktar minn 20 sena fuq stazzjon nazzjonali. Dakinhar jiena Manuel Kuxkiri pereżempju qed jgħid li Manuel Kuxkiri ma jitkellem il-weda tiegħek. Permettili, Manuel Kuxkiri kien ma jirrappreżenta il-pożizzjoni tal-gvern u ċertu diskors li ma jmissux jingħad ikun aħjar illi ma jingħadx. Jien għandi fiduċja sħiħa fil-bord editorjali tal-PBS illi jagħmel ir-riformi kollha li huma meħtieġa fatt huwa li l-programm li qed tagħmel referenza għalih ilu jixxandar għal-aktar għal 23 sena, però żgur li ma kien hemm ebda forma ta' tħil politiku u jiena ma nidħolx fid-deċiżjonijiet li jagħmel il-bord. Il-fatt li inti ma hemm Chris, inti Prim Ministru, kap ta' oppożizzjoni, kap tal-One, kap tal-Partit, regolatur. M'iniex regolatur assolutament. Ma taħtar il-regolaturi. Ir-regolatur hemm il-formula liġi stabbilita kif jinħatar u naturalment wieħed jimxi magħha. Ma hemm ebda konflitt u jkun hemm il-konflitt kieku jiena dħalt f'xi deċiżjoni tal-bord editorjali tal-PBS. Il-fatt illi il-Partit Laburista għandu l-medja tiegħu u dak jiftaħ diskussjoni interessanti wkoll dwar jekk il-partiti politiċi għandu xi kollhom ukoll il-medja tagħhom, jiena nemmen fil-pluralizmu fix-xandir u għal daqstant kif il-Knisja għandha l-istazzjon tagħha, il-partiti politiċi għandhom l-istazzjoni tagħhom ukoll l-importanza li nkunu fattwali fit-tqassim fid-disseminazzjoni tal-informazzjoni, li nkunu factual. Għax il-Kostituzzjoni tajt li tridu tkunu imparzjali, mhux biss. Naħseb hemm ma nitkellmux fuq imparzjalità. L-imparzjalità u l-fattwalità fl-informazzjoni li tingħata lin-nies nisħaq ħafna dwarha. Din trid issir minn kulħadd, inkluż mill-media houses li huma indipendenti, kif ukoll
l-istazzjonijiet politiċi fil-waqt li huwa naturali huwa minn ewwel-id-dinja li l-istazzjon tal-Partit Laburista u l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista se jkollhom il-mod kif jitrasmettu il-messaġġ politiku tagħhom. Fejn tidħol informazzjoni li hija fatwali għandha tkun waħda fatwali. Imkien fl-Ewropa tagħna sitwazzjoni fejn il-partiti politiċi għandhom l-istazzjonijiet tagħhom u l-Kostituzzjoni tgħid li ma tistax issir u l-qasset jippubblikaw l-accounts. Hemm partiti politiċi m'aħniex xi każ iżolat f'Malta li l-partiti politiċi għandhom l-istazzjon politiku tagħhom. Il-Knisja għandha l-istazzjon tagħha wkoll. U jien nemmen li huwa tajjeb li jkollna dan il-pluralizmu fix-xandir ma' dan kollu. Huwa suġġett li joġobni, suġġett li interessani immens u miftuħ għal kwalunkwe diskussjoni dwaru. Forsi nneħħu l-partiġjanizmu mill-pajjiż ta' wkoll li dejjem ir-realtà. Nisimgħu just imma il-partiġjanizmu one side all day. Nista' nara minn ottika differenti wkoll li l-istazzjoni politiċi huma wkoll importanti biex iżżomm element ta' bilanċ fix-xandir għax jista' jkollok sitwazzjoni iva nara qed tħares li ftit. Iva nemmen li stazzjon politiku taħseb li aħna żbilanċjati. Mhux qed ngħidlek hekk, jien qed ngħidlek illi huwa importanti illi stazzjon politiku jaf jirrestawra ċertu bilanċ fil-messaġġ, ċertu neutralità u imparzjalità fil-messaġġ li jiġi trasmess, illi kultant ta' raġuni jew oħra jista' jinħass illi tkun qiegħda tintilef. Importanti li jippubblikaw l-accounts tagħhom. Iva, importanti kemm iż-żewġ partiti politiċi huwa importanti li nista' nitkellem mal-Partit Laburista u li bħalissa ddej eżerċizzju biex dawk l-accounts jiġu audited u kif ukoll. Kemm ħajdu taħseb l-eżerċizzju? Qed nagħmel dak kollu li huwa possibbli biex l-eżerċizzju ma jdumx biex jintemm il-Partit Nazzjonalista mhux għax irid nagħmel paraguni għax il-paraguni mhux neċessarjament ikunu tajbin għandu ftit iktar snin xi jagħmel xi preżenta mill-Partit Laburista. Tista' twieqed li minflok Xarabank ħajkollna programm ġurnalistiku aħjar? Ma nistax inwiegħed għaliex jiena ma nidħolx fid-deċiżjonijiet. Ma nistax inwiegħed għax ma nidħolx fid-deċiżjonijiet tal-bord editorjali tal-PBS. Dak huwa bord li jrid jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Aħna ilna xhur issa nistaqsu l-membri tal-Kabinett anke permezz ta' Freedom of Information Request għal informazzjoni bażika dwar l-użu tagħhom tal-Facebook. Għaliex mhux qed tagħtina risposti u qed tagħtu risposti lill-Maġistrat li qed jinvestiga dan il-każ? Kif taf, il-Kummissarju għall-ħarsien tal-Standards ikkonkluda ir-rapport tiegħu u wara li ġie konkluż dak ir-rapport sa hemm proċess fejn il-Maġistrat inkwirenti qiegħda tagħmel l-investigazzjoni tagħha. Jiena sa fejn informat sa issa huwa illi ma kien hemm ebda membru tal-Kabinett illi intalab illi jagħti d-depożizzjoni xhieda tiegħu quddiem il-Maġistrat. Naturalment l-informazzjoni kollha illi tiġi mitluba ser tingħata, dak huwa il-mod kif aħna bħala gvern inħarsu. Dak huwa xiġifieri lill-medja ma rċevejniex risposti. Hemm rapport illi sar mill-Kummissarju għall-ħarsien tal-Standards. Il-Kummissarju intalab jindaga. Indaga u għamel ir-rapport tiegħu. Tajjeb infakkar illi kien dan il-gvern illi daħħal il-kariga u l-liġi dwar il-Kummissarju għall-ħarsien tal-Standards jiena li nista' ngħid huwa jekk ħanitkellem għalija ħanħawwiġeb lill-Maġistrat inkwirenti bl-aktar mod ħieles u m'għandi ebda diffikultà li nwieġeb għal kwalunkwe domanda. So before we go to the next subject, I just want to recap this point that the Prime Minister doesn't feel there's a conflict between his role as Prime Minister and his role as head of a party that owns its own TV station, that he's open to this discussion on whether political parties should continue having party stations, but he believes in media pluralism and this is part of it, and that political parties should publish their accounts. The Labour Party is planning to publish its accounts. There's no deadline yet on that. And he will be answering questions regarding the Facebook use. And on Xarabank, we don't yet know what is going to replace it because he doesn't get involved in PBS decisions. Ħanaddu għal suġġetti ieħor. Il-partitarji tal-Labour ħobbu semmuha tal-40,000. Illum 40,000 ruħ iffirmaw petizzjoni parlamentari biex jgħalqu l-Malta l-immigrazzjoni. Issa jgħidu li jridu referendum ukoll. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek fuqha? Il-suġġett tal-immigrazzjoni huwa suġġett sensittiv, dejjem hekk kien f'dawn l-aħħar snin f'pajjiżna nemmen illi mhux dejjem ġie trattat bis-serjetà illi jixraqlu.
m'hemmx dubju li f'pajjiżna qed joħloq pis sproporzjonat fuq il-popolazzjoni tagħna u kien għalhekk illi minn Jannar illi għadda anzi qabel Jannar dejjem tkellim dwar dan is-suġġett għaliex rajt ċertu dwejja, sens ta' dwejja li kienet joħloq partikolarment ferjas bħal Ħamrun, ferjas bħal Marsa fejn il-pis proporzjonat ikompli jiżdied hemmhekk imbagħad u anke bħala deputat parlamentari tkellimt dwar dan is-suġġett u minn Jannar li għadda bdejna niffukaw b'ħidma b'serjetà kif ser nittrattaw dan is-suġġett mhux qed ngħid illa qabel ma sarux ħidmiet tajbin, ir-realtà li pajjiżna huwa marbut b'konvenzjonijiet, bit-trattati, bid-drittijiet tal-liġi internazzjonali illi mhux faċli li tinjorhom ma tistax tinjorhom, imma hemm mod u mod kif taħdem. U bħala gvern f'dawn l-aħħar 7 xhur għamilna minn kollox fl-aħħar tas-sena nemmen ukoll. Nista' nħarsu lejn l-istatistika ta' dawn l-aħħar xhur. In-numru ta' wasliet li kellna f'pajjiżna minkejja l-mewġ enormi ta' immigranti li lesta fuq ix-xtut libiċi biex titlaq u qed naraw x'qed jiġri f'Lampedusa. Ejja naraw x'qed jidħol f'Lampedusa, x'qed jidħol f'Malta. U nagħmlu ejja ma nitkellmux fuq. Għandekx kommenti għal dawk l-40,000. Jiena qed nifhem is-sentiment. Qed nifhem is-sentiment u nħoss il-weġgħat ukoll. Ejja niddiskutu dan is-suġġett. Naraw x'limitazzjonijiet hemm u xi pjan jista' jkollna aktar fit-tul. Ir-realtà hija illi għandek dajjes li qegħdin jaqsmu, jitilqu mill-Libja, jidħlu lejn il-Libja min-nofsinhar tagħha, jersqu lejn ix-xtut, jaqsmu lejn l-Italja jew lejn Malta. Bħala fatt irnexxielna nikkontrollaw is-sitwazzjoni, ikollok realtajiet ta' dajjes illi jiġu f'sitwazzjoni ta' ħajja jew mewt ta' dajjes illi qegħdin jerqu. Namlu l-armata tagħna spjega tajjeb il-brigadier, spjega tajjeb il-Ministru għall-intern din il-ġimgħa, l-armata tagħna qed tagħmel minn kollox biex tikkoordina, mhux qed ngħid salvataġġ, tikkoordina s-salvataġġ mela tikkoordina tista' tagħmlu bl-użu ta' private assets, tista' tagħmlu commercial vessels li jkunu għaddejjin mill-akwati bħalissa biss għandna ir-realtà tal-vapur tal-ATM Maersk illi ilu b'27 immigrant il-barra minn Malta mill-5 ta' Wissu, qed nitkellmu numru ta' ġranet sostanzjali. Ma dawk l-affarijiet fuq kemm qed jiġu l-immigranti, issa għandna sitwazzjoni wkoll fejn ħafna immigranti għaw Malta. Is-Sindku Laburista Ħamrun dil-ġimgħa għalhekk fuq l-immigrazzjoni u l-integrazzjoni jiddispjaċini imma l-pajjiż jinsab bla pjan u mitluf dwar din il-problema. Taqbel? Ma naqbilx ma' Krissu kellimtu wkoll però nifhem u tkellem ukoll Josef, is-Sindku tal-Marsa, tkellimt miegħu wkoll u nifhem ir-realtajiet ta' dawk il-lokalitajiet partikolari. Mela, imma l-istrateġija tkun maqsuma fit-tnejn. L-ewwel strateġija hija dik li qed naħdmu biha minn ġewwa Libja. Li naqsu kemm nistgħu il-wasliet ta' immigranti. Inutli kollok. Id-deċi, intom favur jew kontra li naqsu l-problema tal-immigrazzjoni. Jiena il-pożizzjoni tiegħi favur pjan li rispetta mod legali li naqsu kemm jista' jkun il-wasliet tal-immigranti f'pajjiżna. Issa nfakkar ukoll illi meta aħna waqqafna b'metodi illi kienu permissibbli xorta waħda il-waqfa ta' immigranti f'pajjiżna, spiċċajna l-brigadier numru ta' membri tal-Forzi Armati u jien letteralment quddiem inkjesta maġisterjali illi kieku stabna responsabbli. Konna qed nirrinfaċċjaw il-pjena tal-omor il-ħabsa ġejna akkużati biqti. Mela l-ewwel parti tas-soluzzjoni hija li żomm l-immigranti milli jitilqu mill-Libja. It-tieni illi dawk l-immigranti li jitilqu jekk ma jkunux f'sitwazzjoni ta' distress, jiġifieri jekk ma jkunx hemm l-arqa li tkun hemmhekk, aħna ma nsalvawx, aħna m'għandniex obbligu li nsalvaw dajjes li ma jkunux in distress. Mela, id-determinazzjoni ta' dawk li huma in distress. Dajsa għandek dajsa ta' bej ħajja jew mew dik id-dajsa li kellna din il-ġimgħa li minkejja dak kollu li għamlet l-armata tagħna fumet minnhom ġiet f'sitwazzjoni li bdiet tereq u d-deċiżjoni ridet tittieħed inħallux 118 l-immigrant jereq u jmut jew le. Hemmhekk l-għażla kienet waħda ċara. Mela, kultant se jkollok sitwazzjonijiet li minkejja dak ix-xogħol kollu li qed nagħmlu, ikollok dajsa li daħlet. Meta inti mbagħad tiġi fil-komunità, mela għandek persuni li qegħdin hawnhekk. Mhux kull dajsa li tidħol u nallaċċja mal-COVID l-immigranti jmorru fil-komunità. Dak kollha illi huma jew pożittivi għal COVID, jew illi għandhom il-kwarantina tagħhom qegħdin jinżammu in iżolament mhux fil-komunità, ma jidħlux fil-komunità. Hemmhekk ukoll għandna l-pjan ta' rilokazzjoni. Semma l-Ministru Bajrin Kamilleri il-mod kif ħdimna b'saħħtu mal-Unjoni Ewropea, mal-Kummissjoni.
enqodu f'pass, ħanasal għalija. Ir-relokazzjoni, importanti li nibqgħu naħdmu fuq ir-relokazzjoni u nnexxielna. Ġifieri fil-waqt li hemm id-diffikultajiet, iva qed indaħħlu dan il-kunċett ta' solidarjetà bejn l-istati membri illi niġu assistiti fil-relokazzjoni tal-immigranti. Nifhem ukoll mbagħad imma li għandek din is-sitwazzjoni li spjega s-Sindku tal-Ħamrun li fejn għalkemm ma naqbilx miegħu li m'hemmx il-pjan, nifhem is-sentiment ta' dwejja illi hemm illi iva għandek din il-pressjoni u hemmhekk fejn tidħol ħafna nies qed jiġu abbużati fuq ix-xogħol, ħafna nies qed jieħdu x-xogħol tal-Maltin tipo bl-irħis u affarijiet hekk. Il-kwistjoni l-infurzar. L-infurzar u hemmhekk ħdimna u rridu nagħmlu iżjed, nemmen li rridu nagħmlu iżjed. Kull persuna illi qed nospitawha f'pajjiżna u qed insalvawha mill-mewt, illi ma tosservax il-liġijiet ta' pajjiżna se teħel il-konsegwenzi tan-nuqqasijiet tagħha. Dak huwa prinċipju li jrid ikun ċar. U hemmhekk fejn tidħol iż-żieda ta' policing, iżjed policing u qed issir ukoll spjega l-Kummissarju tal-Pulizija wkoll. Iżjed pulizija fit-toroq, min ma josservax il-liġijiet se jkollu konsegwenzi u konsegwenzi ħoroġ. U mbagħad ma nispera ma jiġix l-argument għax qed ikollna policing li huwa serju. Jien nemmen f'policing li huwa serju m'iniex lest nittollera. Biss jew hemm bżonn iktar dialogu, hemm bżonn iktar. Id-dialogu jsir ukoll fl-immedjat irid ikollok. Kontra r-razziżmu pereżempju xi policy. Din mhix kwistjoni ta' razziżmu, kwistjoni illi inti ma tistax tħalli illi n-nistana, partikolarment fl-erjas li semmejtlek, jibżaw joħorġu fi-triq, jew jiddejqu joħorġu fi-triq. Le, jiena Prim Ministru tal-Maltin u l-Lawċin. L-ewwel priorità tiegħi hija li nipproteġi lil-Lawċin u lil-Maltin. Dik l-ewwel priorità. Affarijiet oħra bħal diskussjoni dwar integrazzjoni u li nintegraw il-persuni li jkunu qed nospitaw f'pajjiżna fil-komunità hija importanti. L-ewwel priorità imma li nara li l-Maltin u l-Lawċin ikunu komdi fit-toroq ta' Malta, komdi fid-djarhom u li ma tiġix f'sitwazzjoni inti li toħroġ fit-triq u ma tkunx komdu. Di xi ħaġa li m'iniex lest nittollera. U dan huwa l-messaġġ b'saħħtu lill forzi tal-ordni li nixtieq nagħmel, ħodu ħsieb kif qegħdin tagħmlu li nibqgħu ninżlu fit-toroq, nibqgħu naraw li n-nistana iħossuhom komdi fit-toroq u fid-djarhom. Okay, so just to recap that in English for our foreign viewers as well, the Prime Minister understands that there's a problem in communities like Hamrun and Marsa. He doesn't agree with the mayors over there that there's no plan. There is a plan that is, I think, founded on the idea of more policing and more enforcement of crime. At the same time, there's the other part of the issue, which is the number of arrivals coming from Libya and how to stem those arrivals as well. And you know, the solidarity with the EU, making sure that the relocation plan happens as well. L-aħħar mistoqsija, Prim Ministru, kemm hu diffiċli li tkun Prim Ministru f'da żmien partikolari meta fil-każ tiegħek qatt ma kont Ministru jew Segretarju Parlamentari, qatt ma kont kap tal-Oppożizzjoni u mill-ewwel kellek tiffaċċja dawn il-kriżijiet kollha, il-manival, l-immigrazzjoni, il-każ ta' Daphne Caruana Galizia, il-COVID, l-ekonomija, sa dan l-aħħar il-cocaine fl-armata. Għajdli l-verità, hemm mumenti fejn tajt aħjar ma tħalta liha xejn u ħallejt kollox f'idej Chris Fern u x'inhu l-parir tiegħek lejn Bernard Grech li dieħel għal kariga importanti ħafna mingħajr ħafna esperjenza wkoll. Gburi li l-poplu Malti tani il-fiduċja illi mmexxih f'dan il-mument tant importanti. Gburi wkoll illi bil-ħidma tiegħi flimkien mal-bqija tal-Kabinet, flimkien mal-bqija tal-Grupp Parlamentari, flimkien mal-bqija tal-Gvern si ħdimna. Li nista' ngħid huwa illi minn qalbi ħdimt fuq li ħdimt minn Jannar sal-lum ħdimt sigħat illi m'hemmx ġimgħa, m'hemm sibt, m'hemmx ħadd, naħdem u magħruf kemm naħdem sigħat twal ma' gburi illi l-bastiment żammejnieh miexi fid-direzzjoni tajba, kien hemm diffikultajiet mela ma kienx hemm diffikultajiet li inti ikollok tidħol f'nofs problema politika. Nfakkar, Novembru, Diċembru, Jannar illi għadda. Konna f'sitwazzjoni fejn il-kriżi politika f'dan il-pajjiż laħqet livell illi kien wieħed li nfakru l-protesti fit-toroq x'kellna. Fifti ġranet dawk il-protesti waqfu mhux għaliex in-nies fehmu l-messaġġ li dan huwa gvern li l-affarijiet jagħmilhom b'serjetà u l-messaġġi konsistenti li tajna fuq governanza tajba fost oħrajn illi iva nemmnu f'governanza tajba, nemmnu fil-insaħħu l-istituzzjoni, tajna messaġġ Kummissarju tal-Pulizija issa wkoll bidla fil-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, il-Prim Imħallef, ara kemm tajna messaġġi riforma fil-Korp tal-Pulizija, il-mod kif għalaqna dialogu mal-Venice Commission u implementajna l-liġijiet. Mela ma tajniex il-metodu ta' ħatra tal-President tar-Repubblika l-ġdid tal-Prim Imħallef biqbilu
unanimu mal-oppożizzjoni. Il-fatt li l-sistema ta' ġustizzja tagħna ma tħares lejn uċuħ. U allura da żgur illi jiena jekk issaqsini d-domanda jekk tgħidli x'għamilt bidejja ngħidlek gburi li ħadd it-tmun tal-pajjiż f'idejja fit-13 ta' Jannar illi għadda u gburi wkoll illi ma kontx kaptan tal-Bnazzi, kont kaptan tal-Maltemp. U l-Maltemp mhuwiex wieħed żgħir kif għadt inti li wara dak kollu li semmejtlek f'nofs Marzu fil-bidu ta' Marzu tiġi rinfaċċat kif tibda tgħid ħatibda tagħti d-direzzjoni biex noħolqu l-ġid fl-aħħar mill-aħħar. Il-ħolqien tal-ġid irid nasal għalih it-tkabbir ekonomiku, iktar jobs ta' kwalità n-nies tagħna, iktar kwalità tal-ħajja. U qatt tiġi pandemija li laqtet lid-dinja kollha minn kull angolu. F'sitwazzjoni li għadek kif ħireġ mill-leadership contest, f'sitwazzjoni ta' dal-problemi ta' governanza li semmejt, dan kollu flimkien u inti titiżżomm dan il-bastiment miexi fid-direzzjoni tajba sa kien hemm affarijiet li stajt nagħmel aħjar, mela ma kienx hemm affarijiet li stajt nagħmel aħjar. Insemmi l-eżempji tal-COVID, ġifieri kien ħares blura u kien ħares xarejn oħra x'qed nagħmel illum, ngħidlek iva. Kien hemm affarijiet li stajt tagħmilhom mod differenti, iktar milli l-kelma aħjar, differenti. Din hija realtà qed ngħixu mument. U hawnhekk nemmen li l-poplu Malti qed jifhimni, qed ngħixu mument fejn jekk tkun superf u tgħid tiegħi biss tajjeb jew ma tkunx lest tibdel id-direzzjoni li jkollok. Tagħmel żball, tant hija fluwida s-sitwazzjoni, tantu kruċjali dak il-bilanċ bejn l-ekonomija u s-saħħa illi trid taġġusta. Ma jkollokx il-benefiċċju tal-li tafx li ġej. Inti kien nagħmel id-domanda nista' nagħmellek domanda. Il-vaċċin nafu meta ġej ħadd ma jaf, nittamaw li jkun fil-qrib, imma dik id-domanda ma tistax tweġibha u allura il-pjanijiet li se jagħmel il-gvern ma jistax jgħid se jkun pjan għal 3 xhur, pjan għal 6 xhur sakemm ikollna l-vaċċin u mbagħad l-affarijiet se jinbidlu. Hija sitwazzjoni li tittaġġusta mingħajr m'għandek il-vantaġġ ta' dak li taf illi huwa ġej. Imma iva gburi li fuq kollox ħdimt bimħabba lejn in-nies tagħna, tajt dak kollu li stajt għal pajjiżna flimkien mal-bqija tat-tim tiegħi u gburi li se nibqa' nagħmel hekk għax-xhur illi ġejjin flimkien ma' Chris Vern, flimkien mal-bqija tal-grupp parlamentari, mal-bqija tal-kabinet, ejja ħanibqgħu naħdmu. U hawnhekk fejn nagħmel appell lil kulħadd ejja ħanoħorġu minn dan il-mument f'sens ta' għaqda nazzjonali tgħid li diżappunt żgħir huwa illi din il-kwistjoni li għaddejjem minnha bħalissa hemm min ħass li kellu jippolitiċizza. Mhux il-mument, dan hu mument ta' għaqda nazzjonali. Ejja niftakru illi llum dak li ħanamlu issa u fil-ġimgħat li ġejjin jifforma il-bażi tal-futur tiegħek Chris, tal-futur tiegħi, tal-futur tal-poplu kollu tagħna. U importanti li we get it right. Importanti li we get it right kif għamilna f'dawn l-aħħar xhur, u mbagħad id-data tal-elezzjoni tasal ikollna l-lok għad-diskussjonijiet politiċi, jaf ikun hemm Adrian Delija kap tal-Oppożizzjoni, jaf ikun hemm Bernard Drek. Il-tnejn li huma nawguralhom fil-ħidma tagħhom fil-kariga li jistgħu jkunu qegħdin jokkupaw, it-tnejn li huma dik hija għażla li jridu jagħmluha naturalment il-votanti tal-Partit Nazzjonalista li jistgħu jażlu lill-kap tagħhom. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-politika hija sabiħa x'biha tista' tagħmel ħafna ġid lin-nies. U dak li nara minn hena l-sodisfazzjon li tik li tista' tagħmel ħafna ġid għan-nies. Hemm xi mistoqsija li ma saqsejtekx li ridni insaqsik? Naħseb il-qatna ħafna mis-suġġetti illi bħalissa huma topiċi. Forsi biex nistgħu nisirqu ftit iktar ħin, kif nikkonvinċu dawk il-pajjiżi kollha li qed jgħalqu għal Malta biex jerġgħu jiftu, x'qed ngħidilhom, x'qed ngħidulhom? Nerġa' nwieġbek kif weġibtek aktar qabel sitwazzjoni jekk wieħed iħares lejn xenarju Ewropew hija li ħafna pajjiżi jagħmlu restrizzjonijiet ta' kif wieħed jidħol jew joħroġ mill-pajjiżi. Il-ħidma tagħna f'dan il-mument hemm li tkun iffukata illi nkomplu naqsu ir-rata tal-infezzjonijiet fuq kollox li nżommu s-saħħa tal-poplu tagħna tajba kif hija llum. Ġifieri importanti aħna li nżommu il-health tal-poplu tagħna waħda b'saħħitha li fuq kollox imma jiena nemmen illi il-health care ta' pajjiżna tant hija robusta, tant hija b'saħħitha li qed nagħtu dan il-messaġġ ukoll illi meta tiġi f'Malta tant għandek sistema ta' health care li hija waħda tajba. Imma importanti nibqgħu prudenti, nibqgħu kawti, nibqgħu responsabbli. U dan huwa l-messaġġ li nixtieq ngħaddi l-poplu tagħna, prudenza, kawtela, inżommu l-bilanċ, m'hemmx għalfejn ta' miżuri li huma aggressivi, qed nugru kemm aħna kapaċi li meta nugru sens ta' dixxilpina, inżommu l-affarijiet tajba taħt kontroll, m'hemmx dubju li s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija taħt kontroll, imma rridu nibqgħu nkunu dixxiplinati u responsabbli ma' xulxin.
Grazzi ħafna tal-intervista, nawgura lilek fil-ħidma tiegħek u nispera li din tkun mhux l-ewwel intervista ma mhux l-aħħar magħna u ma' ħafna oħrajn. Grazzi ħafna tal-li segwejtu, jien Chris Pereġin mal-Prim Ministru Robert Abela, insemmilkom.